والفرج في اسمك أهليسنا للخسارات وربنا في دموع خلص يشقم لي فوق موتي إن صالحتي توليدك ضيفي ونطفنا متبايعة روحنا صابي هالدير صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, merħba lilkom eżis Pellegrini li ġejtu tingħaqdu magħna għal din l-Ewkaristija tal-ġimgħa u x'hekk l-ewwel ġimgħa fir-Randan imqaddes. Ma ninsewx li l-ġimgħat tar-Randan huma ġranet speċjali ħafna, ejjew nożżuhom bil-qalb. U hekk nixtieq infakkarkom eżis ħuti. L-ewwel nett fil-knejjes tagħna ejjew nidraw nożżu skiet. X'in nidħlu mill-bieb tal-Knisja l ġewwa nagħmlu reverenza u nagħmlu sew. Ħafna minna m'għadhomx jagħmlu reverenza eżis ħuti. Qabel nidħlu, malli nidħlu, skużawnu, qabel noħorġu, idraw għamlu reverenza u ma nitkellmux fil-Knisja. Jekk nitilfu il-knejjes tagħna milli jkunu u x'hekk post ta' skiet, post ta' qima, fejn sa jibqa' ssibu post ta' skiet? Fejn se tibqa' ssibu post fejn tiltaqa' mal-Alla? Għalhekk nitlobkom minn qalbi dik ir-reverenza ma li nidħlu, nitfgħu ħarsitna fuq it-tabernaklu, ninżlu kemm nistgħu, jista' jkun sal-art min jista' bl-irkoppa fejn il-bieb għajnejna fuq Ġesu nsellmulu. Xejn niftakru li deħlin il-Knisja. U x'hekk l-ewwel nett. It-tieni fil-knejjes tagħna nitlobkom minn qalbi nżommu kemm nistgħu iskiet. Ir-rispett anke tal-ambjent tat-talb eżis ħuti. U t-tielet ma ninsewx nerġa' qabel noħorġu insellmu lil Ġesu. Hekk anke aħna Alla ħares qatt nitilfu u x'hekk is-sens tas-sagru mill-knejjes tagħna u tlifna ħafna minnu. Ħanitlobkom minn qalbi. Hekk ninġabru kemm nistgħu eżis ħuti ta' ejjew nitħejjew men għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skiet ta' qalbna nitolbu lill-Mulej jaħfrilna ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Bernard Tewma. Nerġa' nagħmlilkom appell lil dawk li għadhom qed jaslu kif għamilt fil-bidu, niftakru eżis ħuti malli nidħlu fil-Knisja nagħmlu reverenza għax dik turi l-fidi tagħna f'Ġesu. Bl-irkoppa tal-lemin jista' jkun ninżlu sal-art jew kemm nistgħu, għajnejna fuq it-tabernaklu nagħmlu s-sinjal tas-salib u niftakru li daħlin fil-Knisja u jista' jkun nevitaw il-paroli fil-Knisja eżis ħuti. Ħanżommu post ta' talb, post għaddejs,
nitilfu l-knejjes, is-sens tas-sagru mill-knejjes tagħna eżis ħuti. Kunu tlifna kollox ta' nitlobkom għożuha dil-ħaġa anke qabel toħorġu. Tinsewx. Fil-Knisja bla bżonn l-ebda kelma. Imbagħad kieku hemm neċessità kemm tinstema'. Taħi, anke meta nitolbu flimkien, jista' jkun ma ngħidux biex ma ntelfux il-xulxejn. Ma qabel noħorġu nerġgħu nagħmlu reverenza sewwa. Għax inkella ħanitilfu s-sens tas-sagru eżis ħuti ta' minn qalbi qed nitlobihilkom din. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, għenna nkomplu l-emil tandiema li bdejna biex it-takkistana tal-ġisem iseħħilna nagħmluh b'fema safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċ, olli leħnek bħal tromba, dnubhom uri lill-poplu tiegħi u ħtijietom lil dar Ġakob. Imma lili kuljum ifittxu jixtiequ jarfu triqati, bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħalliex l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma ħarisċ, għakkisna ruħna u int ma tbaħċ. Araw, fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taksu lill-ħaddiema tagħkom. Araw, issumu bil-kwistjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon blaħaq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax fil-għoli. Jaqgħu jien joġobni sawm bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex ibaxxi rasu bħas-simar u jimtet fuq ix-xkora u r-rmiet. Tgħidlu int dan sawm jum joġob lill-mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li rrid jien, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u tqaċċad ix-xkiel tal-madmad u tibgħat ħielsa l-maħqurin u tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minhu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara qarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifittx bħaż-żernieh id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek u qudiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glurja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jien dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla hu qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex u Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Fittxu il-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxiepli ta' Ġwanni u qalulu:
għaliex aħna u l-Fariżej jisumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. Naħseb il-kol kemm aħna għaddejna xi darba jew oħra mill-esperjenza fejn xi ħadd ma kienx sinċir magħna. Kif ngħidu bil-Malti daħaq bina. U hija esperjenza li tweġġa'. Ħadd ma jieħu gost min jitħaq bih, mhux hekk? Min naħa l-oħra żiskuti xi drabi nkunu aħna stess li nidħlu b'ħadd ieħor. Kif ngħidu bil-Malti nilagħbuha tal-brikkuni ma' xulxejn. Mhix ħaġa sabiħa, eżis ħutu. Min jilagħba tal-brikkun mal-bnedmejn. Xi drabi jipprova jilagħba tal-brikkun ukoll ma' Alla ta'. Fis-sens jimxi siq mad-dinja, jew wit mad-dinja. U jipprova siq ma' Alla, wit ma' Alla. U x'hekk. Kemm hu periklu serju ħafna għalina eżis ħuti dan ta'. Ma nafx x'inhu tajtuwiex l-ewwel qari tal-lum, hekk qed jgħidilna llum ta'. L-ewwel qari sabiħ immens. Lil profeta Alla lu jiftaħ galġi kajjat u la tiskoċ Allu Alla. Olli leħnek bħal tromba. Dnuba muri lil poplu tiegħi u ħtijietom lil dar Ġakob. Issumu imma tagħmlu li tridu. Dan ifisser meta nserħu l-kuxjenza aħna. Mela l-mulej jipprova jiftaħlek għajnejk jgħidlek isma' dil ħaġa f'ħajtek mis-sejra sew. Isma' hemm dik il-persuna min tix tkellema. Isma' hemm dik l-azzjoni ħażina lil proxmu mhux qed nieħu gost biha. U inti l-kuxjenza tagħlqilha ħalqa billi tgħid u imma jiena mmur l-knisja ta', u imma jiena ngħid ir-rużarju ta', imma jiena nagħmel penitenza ta', imma jiena nsowm. U l-mulej qalulna dal-diskors imbagħad hekk. Għaliex somna u inti ma ħaristx. Akkisna ruħna u inti ma ntbaħħx. U żgur il-mulej hekk. Għax intkom qegħdin jgħidilna l-mulej u hekk tippruvaw tilagħbuha tal-brikkuni miegħi. X'messaġġ qawwi li għandna bżonn nagħtu kasu, eżis ħuti. Noqogħdu attenti għax nkunu boloħ. Il-bniedem li jipprova jitħaq b'ħadd ieħor jispiċċa eżis ħuti jitħaq bih innifsu ta' fl-aħħar. Waqas jinduna. Nagħmlu dawn il-games ngħidulhom jiena. Mela naf li hemm xi ħaġa m'iniex nagħmilha sew, imma lill-kuxjenza nagħlqilha ħalqa bil ngħidilha ma jiena timur knisja ta'. Nagħmel azzjoni ħażina l-proxmu tiegħi u nġib l-iskuża biex nibqa' nagħmilha x'qed imur il-knisja u forsi nitqarben. Dan ma jridux il-mulej eżis ħuti. U dak li qalulna l-Papa dal-aħħar ma nafx għamlu għaġeb bija u kellhom raġun. Qed jgħidilna issummu mhux ma tiklux laħam ukoll ta' tifhmux ħażin. Il-Papa qed jgħidilna l-ewwel jridu ssummu billi ma tweġġax lill-proxmu tiegħek bil-sienek. L-ewwel trid tissum billi ma tagħmilx azzjonijiet ħżiena. L-ewwel trid tissum billi tkun ta' karità tgħin il minu waħdu l minu fil-bżonn. L-ewwel tissum billi taħseb minnu mwarrab. Dak l-ewwel, eżis ħuti. Ejjew aħna llum hekk dan ħsieb qasir nixtieq naqsam magħkom, nitolbuh il-mulejjenna ta' biex lill-kuxjenza tagħna mhux talli ma nagħlqulix ħalqa f'dan iż-żmien ta' Ramadan nagħtu kasa. U nagħtu kasa tafu kif billi l-ewwel nett nkunu kapaċi ninżlu għall-kubtejna u nisktu fit-talb quddiem Alla. Noqogħdu attenti jien magħkom. Li fit-talb ma nispiċċewx ħsiebna biex ngħidu u qatt maħna kapaċi nisktu u ngħidlu tkellem mulej il-qaddej tiegħek qiegħed jisma' ta' xi tittejli mulej. Hekk tisma' l-kelma t'Alla tkun sa tkellmek u inti tibda tgħid. Isek ma tħallijiex tkellmek, xi tittejli mulej.
U meta l-kuxjenza tiftħilna għajnejna fuq xi ħaġa importanti fil-ħajja, xi ħaġa l-ġeneralment ma tkunx sejra sewwa, ngħidlu grazzi mulejta tal-li qed tiftaħ li għajnejja, għax qed tiftaħ li għajnejja għax tħobbni li ma missier lill-ibnu ma jwissieħx u ma jiftaħlu għajnejh u jixtiequ jimxi fit-triq it-tajbek jagħmel Alla magħna, eżis ħuti. Ejjew għalhekk illum nkunu minn sinċieri, onesti, ma' xulxejn, ma' Alla, magħna nfusna. U dak li hu abjad ngħidulu abjad, u dak li hu iswed ngħidulu iswed. Jagħmlu min jagħmlu, anke jekk nagħmlu jien, jekk qed niżbalji ngħidlu mulej żbaljajt. Aħfirli, nersaq inqer u x'hekk. U nħalli l-kelma t'Alla u l-qawwa t'Alla tmexxini jej. Biex ma nispiċċax nitħaq bija nnifsi u jasal il-mument tal-aħħar fejn irid nagħti kont l-Alla u x'hekk. Mbagħad ma nkunx nista' nitħaq bija nnifsi iżjed. Nitolbuk mulejjenna ħalli jekk dal-kelmiet tas-salm tal-lum ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tiegħek, ħassar ħtijieti, mulejjin naċċetta li jiena mitneb, nara fid-dnub tiegħi. Nitolbuk enni, int fil-ħniena u fil-mħabba tiegħek, aħfirli u enni ħalli ma nerġax. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu jistedinna biex nagħmlu penitenza għax is-saltna ta' smewiet qorbot. Nitolbu biex ir-randan ikun tassew żmien ta' konverżjoni għalina l-koll u ngħidu mulej bierek il-poplu tiegħek flimkien. Għall-isfijiet, is-saċerdoti u d-djakni biex ikunu ministri li jħabbru l-kelma tiegħek li taħfer u s-salva. Nitolbu mulej bierek għal kull min isofri inġustizzja u moħqrija biex tintradlu d-dinjità tiegħu ta' bniedem maħluq fuq ix-xbija tiegħek. Nitolbu għal foqra u l-batuti tas-soċjetà biex fir-randan isibu solidarjetà u għajnuna mill-komunità nisranija. Nitolbu għalina biex l-osservanza esterna ta' penitenza tkun sinjal ta' konverżjoni profonda fil-qalb u fl-ispirtu. Nitolbu illum aħna s-saċerdoti jgħawdi għandna seminar fuq is-sagrament tal-qrar, bdejna l-bieraħ illum u għada, jitolbu għalina, nitolbu l-mulejjenna ħalli dan is-sagrament tal-qrar huwa sagrament tant għażiż. Nożuh, inqerru aħna għax kulħadd għandu bżonn jersaq għall-qrar u hekk nożuh bħala il-mument li fih il-missier jiltaqa' ma' ibnu ma' bimdu u x'hekk u jerġgħu jitħabbu flimkien. Nitolbu wkoll eżis ħuti biex dawk ħutna, mu speċjali Malti u Mawċejn, li forsi huma mbedin xi ftit minn Alla, dan ir-randan ikun żmien ta' grazzja speċjali li jlaqqaħħom mill-ġdid ma' Alla. Inkomplu nitolbu għax-xita, nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja, nitolbu għal ħafna minn ħutna ma' qudiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, ma ninsew qatt lil ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb, jagħtu kura lil persuni u xekk li għandhom bżonn tal-għajnuna ħanejtek. Dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali eżis ħuti nitolbu għal dawk li forsi għaddej minn xi mument mudlan fil-ħajja, dawk li forsi għaddej minn xi mart mentali u dawk kollha eżis ħuti li jeħtieġu t-talb tagħna. Fiskiet b'umiltà minn idejn Omna Marija nofru t-talba tagħna lill-mulej. Mulej Alla tagħna, għallimna t-triqat tiegħek bis-smigħ tal-kelma lis-salva, ħalli nimxu fuq il-kmandamenti tiegħek b'qalb ferħana u ġeneruża bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin.
imbierek int, muri Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li unjedma quddiemek, u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn suniti u d-dunub tiegħi naħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Noffrulek mulej is-sagrifiċċju f'dan iż-żmien tar-Ramdan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-fehmiet tagħna jsiru jogħġbuk u seħħilna b'ħeffa kbira inżommu l-qies f'kollox bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej, missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek, watti ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidej, salvana jent o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali nitolbu għar-ruħħuna Bernard Tewma. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll
il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti xi weġġa' qalb Alla xi ħobbna ta' u x'inhu d-dnub? Id-dnub hu dak kullu li hu l-oppost tal-imħabba. L-egoiżmu tagħna. Meta nweġġgħu qalb xulxejn, meta nweġġgħu qalb Alla, meta nagħmlu ħsara lilna nfusna eżis ħuti. It-talba tal-missierna tallimna bil-maqlub. Tallimna inħobbu. U dak hu ċ-challenge tar-randanta. Li narfu l-egoizmu tagħna, nitolbu l-Alla jenna ħanirbħuh u nħobbu dejjem aktar l-Alla u lil xulxejn. Ejja ngħidu bil-qalb dit talba b'xewqa li ma tkunx talba li ngħiduha biss, ma tkun talba li ngħixuha fil-ħajja tagħna bil-verità. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sinu Ġesu Kristu jkun jisfru lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Ġesu tal-akbar ħnienha jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal ġnubieti wisħefni. Ħenna lilja ħenna lilha o Ġesu Għadwansini jizdan ħobbok qalbi kollha ħajti kollha jina rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid taħt riġlejha Kiku
ma konċ tiegħi tissir. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn tal-għena kollha, sita kollox jinwartab. Biex jaħasra jisilfuha, flok tjubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jinsammaħartek għal-kwis kif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bozzat ħabib. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Eżis ħuti dik id-dar li ma fijiex salib tista' tkun l-ikbar parazz hija l-iktar dar fqira ta' nittama li fid-djar tagħna kollha hekk għandna il-preżenza tas-salib ta' Ġesu. Eżis ħuti ta' u s-salib ta' Ġesu hekk ħolqu rokna fid-dar tagħkom iddedikata għat-talb fejn ikollok mejda siġġu jew tnejn kemm qegħdin fid-dar, salib, statwa tal-Madonna, xema, il-Bibja u xi ktieb tat-talb. U s-salib ta' Ġesu nimmeditawh, eżis ħuti. Ir-randan li titfalna ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu. Mhux ta' bxejn San George Preka kien isejjaħlu l-ktieb il-kbir ta'. Għax huwa dak il-ktieb li jgħallimna, dak li l-ebda ktieb ma jista' jgħallimulna it-tagħlim tal-ħajja. Eżis ħuti s-salib ta' Ġesu nimmeditawh, mod speċjali f'ċirkustanzi partikulari tal-ħajja, meta int ferħan, meta int imdejjaq, meta għandek xi salib, għax is-salib jaħlisna minn ħafna tentazzjonijiet. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu llum il-ġimgħa u bil-qalb insellmulu ngħidulu nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbuk Alla li tista' kollox biex bissem li ħadna f'dawn il-misteri qaddisa inpattu għal nubietna u nitħejjew sewwa għall-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa 3 Ave Marijiet fġieħ it-3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar nixtieq nofrihom għal dawk ħutna li jarrandanu forsi għall-lejt m'għandhom l-ebda ħsieb li jersqu lejn Alla. Biex tkun Omna Marija nafdawn fidejn Omna Marija ta' Pino l-om tagħna biex tkun li tlaqqaħħom ma' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Kienet imbikija l-lum dejn gira fid-batiħa fuq salibi mitlenet ta' din l-lum il-qalb konsuma f'dak li mrar bluġi mitbuħa ifet sefin kem tbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li nifdiħa ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawnu seb il-ġen